Il-Ministru Aron Farrugia konferma ma' Net News li l-Gvern jinsab sodisfat bis-sitwazzjoni preżenti fejn jidħlu ħlasijiet għal min investa fil-pannelli u għalhekk m'għandu l-ebda intenzjoni li jirrevedi r-rata li bija qed iħallas liċ-ċittadini. Bil-Ministru jipprova jfarfar għax qal li mhux responsabbli mill-enerġija, imbagħad qalilna li n-nies tant huma kuntenti bil-ħlas li qed ikomplu jixtru l-pannelli. Kif ħassolvu din l-anomalija? Għaliex hawn din l-unfairness illi aħna nixtru l-enerġija bit-10 cents mingħand il-Gvern u l-Gvern jagħti 7 cents investa bil-kbir fil-pannelli. Kien Gvern Laburista li investa bis-saħħa u tal-flus lill-poplu biex ikomplu lill-poplu bil-pannelli. Investu fil-pannelli tagħhom. Issa qed jisraq lill-poplu bil-mod kif qed M'intix korretta għaliex il-familji bil-mijiet li qed jiġu biex ikomplu jinvestu huma ħafna, huma turija tal-fiduċja li għandhom. Ġista tirranġawhom, Ministru. Hija fiduċja, turija ta' fiduċja. Kristi, minix il-Ministru responsabbli ta' enerġija u ma nkunx għaqli li wieġbek jiena. U meta insistejna biex jgħidilna jekk il-Gvern hux beħsibu jirrevedi ir-rati ta' ħlas lil min investa fil-pannelli, il-Ministru telaqlem. Se tirrevedu rata? Min fl-aħħar snin investa fil-pannelli qed iħallas lill-Gvern rata minima ta' 10.5 ċentesmi għal kull unit ta' enerġija li jixtri minn għandu. Imma mbagħad jitħallas biss 7 ċentesmi għall-istess unit jekk ikun iġġeneraħu bil-pannelli fotovoltaiċi. Anomalija li l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li tiġi solvuta darba dejjem meta jkun fil-Gvern. Ma jistax ikun li dawn jirċievu 7 cents 7 ċentesmi u nofs għal kull unit li jġeneraw bl-investiment tagħhom fil-waqt li huma iħallsu minimu ta' 10 ċentesmi u nofs għal kull unit li jirċievu mingħand il-Gvern. U għalhekk aħna bħala partit qegħdin inwedu li din l-anomalija taħt Gvern Nazzjonalista ser tispiċċa. Intant Net News taqsal il-Ministru tal-Ambjent dwar il-falliment tal-Gvern fejn jidħol ir-riċiklaġġ. Kif l-aktar statistika riċenti turi li 1% biss tal-plastik kollu ġenerat f'pajjiżna qed jiġi riċiklat. Il-Ministru Farrugia spiċċa jammetti li l-Gvern sa issa ħela 4 snin minn mindu fl-2017 inħaraq l-impjant ta' Sant'Antnin u farfar mir-responsabilità fuq il-Ministru ta' qablu. Jiena dħalt fil-pożizzjoni tiegħi fl-2020, f'Jannar tal-2020. Immediatament tellaqt mill-ewwel żewġ linji rudimentari. Illum 4 snin wara il-Ministru qal li ħarġet sejħa għal tender u fi kliem sempliċi Aron Farrugia qed jammetti li l-Gvern ilu 4 snin rieqed fejn jidħol l-ambjent u l-immaniġġjar tal-iskart. Ridna nkunu nafu wkoll x'qed isir mill-iskart organiku li qed jisseparaw fid-djarhom il-familji Maltin. 3 xhur ilu Farrugia kien qalilna li dan qed jintrema fil-miżbla. Illum għallinna li hemm pjanijiet. L-organic waste qiegħed jinġabar permezz tal-Borża l-Bajda fi żmien li ġej fi żmien li ġej qed imur fl-enerġija elettrika u fi żmien li ġej ħajkonna wkoll allura permezz tal-EcoHive l-impjant biex bekk apparti enerġija li ħanoħolqu diġà. Kristina Majra għal Net News.